Insellem lilek Norma telespettaturi kollha ta' Television Malta mill-ġdid ninsab Pariġi din id-darba ma ninsabx barr iżda ħadd il-parir tal-awtoritajiet kif qed jagħmlu l-Pariġini qiegħed ġewwa minħabba li taw tensjoni kbira. Il-Pariġini l-Franċiżi għadhom fuq ix-xwiek fl-isfond tal-attakki terroristiċi tal-ġimgħa filgħaxija u anke d-diskors li għamel il-President Franċiż François Hollande aktar kmieni llum f'sessjoni speċjali tal-Parlament li tlaqqa f'Versailles, rari jiltaqa' l-Parlament ftit il-barra minn Pariġi u llum il-President Franċiż ħabbar diversi miżuri fost oħrajn ħabbar gwerra kontra l-Istat Iżlamiku li r-Repubblika Franċiża mhux se tinqered mill-Istat Iżlamiku iżda se tkun li teqret lill-Istat Iżlamiku. U fl-isfond ta' diskors relatat mal-gwerra hawnhekk fil-bini tal-UNESCO, il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca flimkien ma' mexxejja oħrajn minn kull rokna tad-dinja qed jiltaqgħu biex jiddiskutu fost oħrajn fuq il-paċi. President, grazzi li naqgħet magħna. Illum kellek laqgħa ma' Direttur Ġenerali tal-UNESCO Irina Bokova. X'iddiskutejtu eżatt fil-laqgħa li kellkom? Propju li da żmien sensittiv irrid ikun aktar iffukat biex nitkellmu fuq il-paċi u naraw x'inizjattivi rridu nieħdu għall-paċi. Tkellimna propju fuq l-inizjattiva li qegħdin nieħdu biex numru ta' istituzzjonijiet li jaħdmu fis-setturi differenti u li jolqtu l-paċi inġibhom flimkien permezz ngħidu hekk ta' konsorzju fl-Istitut għall-Paċi u l-ġid tan-nies. Jiġifieri l-Institute for Peace and Wellbeing. L-UNESCO ma interessata ħafna, diġà hemm numru ta' entitajiet bħal George Mason University tal-Istati Uniti, Columbia University, hemm ukoll il-Mediterranean Academy for Diplomatic Studies ta' Malta, l-Università ta' Malta, hemm ukoll fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà naturalment li wkoll se tkun waħda minn dal-partners fuq dan il-ħanajdu hekk f'dal-konsorzjum għal dan it-tip ta' istitut. Grazie President, ovvjament dwar dan l-istitut żgur li se nkomplu nisimgħu fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. B'dawk il-kummenti tal-President Mary Louise Coleiro Preca li nfakkarkom għadha se tkun qed tindirizza il-Konferenza Ġenerali 38 waħda fil-70 anniversarju mit-twaqqif tal-UNESCO dak kollox minn Pariġi linja lura fi Gwerda Manġa.